Il-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera jinsab bejħaltejn dwar xiri eżatt mill-iskart tal-kostruzzjoni, f'mument jgħid li mhux ideali li jintefa' fil-baħar u fl-istess nifs jispiċċa jgħid li jekk issir sara fil-baħar dan xorta se jkun worth it. Herrera għamel dawn id-dikjarazzjonijiet meta kien qed wieġeb domandi ta' Net News l-għada li l-Prim Ministru ħabbar li l-Gvern jaf imur għall-istrateġija li jibda jarmi l-iskart fil-baħar. Iva jew le, jekk taslu għal din il-proposta se tħammġu l-baħar? Ġiġat, mhux ideali li wieħed iddampi fil-baħar, ma naħsibx li għandna għalfejn naslu hemm. Il-Ministru iżda ma setax jaħbi l-fatt li din il-mossa se tagħmel ħsara ambjentali. Naħseb li jekk ikun hemm ħsara jiena niddubita tant ikun minimu li jkun xorta vale la pena. U repetija għal aktar minn darba. La hija riżorsa dnub li titfa' fil-baħar, però jekk inti tiġi mal-ħajt, inti trid tagħmel hekk. Jose Herrera bi klimu stess wera biċ-ċar li dan kollu frott in-nuqqas ta' pjanar min-naħa tal-Gvern. Il-kwistjoni tal-iskart, construction waste hija problema fil-pajjiż, anke minħabba ċokontana u minħabba l-iżvilupp kbir li għaddej. Imbagħad għalilna li se jagħmel reklamazzjoni sabiex joħloq il-coral reefs fil-baħar. Biex inti tiġi biex tarmi skart ta' kostruzzjoni fil-baħar, jekk tiġi għal dik l-eventwalità, trid tintuża metodoloġija. Anke l-idea li wieħed jikkrea reefs artifiċjali qed tiġi konsidrata, nista' ngħidha pubblikament minn issa. Iżda meta pressajnieh iktar kellu jammetti li dan l-intervent se jtappa l-ambjent. Kull intervent uman u x'inhu jimpatta l-ambjent. Kristin Mamo għal Net News.